kulħadd għandu l-għanijiet, sewa. Ġifieri min għandu l-għan li pereżempju jibqa' jitgħażen għax dak l-għan tiegħek. Inti saqsejni tiegħek x'inhu? Iktar Nistan saqsik, sorry. Tiegħi x'inhu? Mhux suppost nsaqsik jien ma Le, suppost hawnhekk tinsija speċa jekk nibtet domanda f'moħħok. L-għan tiegħi huwa pjuttost sempliċi, nixtieq insir naf lil John fl-interità tiegħu. Jung għandu dan il-konċett ta' Dell. Dell huwa speċa dawk il-partijiet mudlama, mhux neċessarjament oskuri u żiena jew patetiċi. Imma jkunu l-partijiet li inti ma tafx. Eżatt. Issa biex inti ssir tafhom, trid tgħix il-ħajja li tgħix inti. Bażikament. Li tfittex tagħmel affarijiet li joħorġuk mill-comfort zone. Mill-comfort zone. L-għan tiegħi huwa da, jien nuża ħafna l-lingwa biex nixtar dak li jkun għaddej f'moħħi, nikteb ħafna li l-nifsi, nikteb ħafna taħdidiet, konverzazzjonijiet ma sbatax il-leħen li għandek f'moħħi. Però wkoll għajr speċta dal-metodi lingwistiċi nagħmel ħafna affarijiet li jew beżawni ftit, jew eżatt. Biex jiena qabel kull podcast nkun b'xi ansjuż għax ma tkunx taf x'essid fil-bniedem li ieħor ma tkunx taf jekk hemmx kongruenza bej dak il-bniedem ta' quddiem jekk hemmx taf dak il-chemistry, eċetera. Ikun hemm ikolli jew jekk jiena llum mhux inħossni partikolarment luċidu forsi minix u għal b'konsegwenza ħajbat il-podcast, jekk ħajbat il-podcast ħajbatu dawn in-nies kollha, ħajbatu dan nies kollha, mbagħad in-nies ħajbdew jgħidulna la John kemm ignorant. Il-fat li nagħmel affarijiet li qabdu l-ansjetà naħseb ikomplu speċa juruni elementi tiegħi nnifsi. Eżatt. Li jiena ma nafx. Dak huwa l-għan tiegħi. Però dak huwa l-għan prinċipali ta' ovvjament ma jimtu għandi mhux hekk affarijiet oħra. Però ma ben artikolati jiġri nafx x'inhu eżatt l-għanijiet l-oħrajn. Fil-fehma tiegħek, x'jagħmel għan aqwa minn ieħor? Lej, ma naħsibx li għan huwa aqwa minn ieħor, għax jekk għalik jista' jkun li tagħmel programm li jkun internazzjonalment famuż u għalija l-għan tiegħi hu li jirnexxieli nimxi minn Birżebbuġa sa Buġibba. La li għamilni kuntent taqs kemm lilek jagħmlek dak, ma nistax ngħidlek li tiegħek aqwa minn tiegħi. At the end of the day, jiena niddeċiedi li huwa għana li jaqwa mill-ieħor għalija ma on my terms. M'hemmx għan, ma sax ngħid tiegħek tajjeb, tiegħi mhux tajjeb. Ħansaqsik mistoqsija differenti. Le, mhux għax ma fimtix. Le, inti tajt li l-għaniet huma suġġettivi. Għandek target, jindik l-importanti li bniedem ikollu target, għax jekk inti tqum filgħodu minna ma tafx fejn ħadd rasek jew ma tafx se tagħmel. Ġeneralment tiżviluppa għanijiet tal-qamel, spiex għanijiet li jkollhom short-term gratification, il-bniedem spiex very basically speaking, il-bniedem dejjem għandu għan, spiex għand il-ġuħ u għandi għabtid dak il-gato, l-għan tiegħi hu bħalissa li nifqa dak il-gato, għala bibi jekk għandix bżonn nitlef il-fis. Kolem għanijiet li jkunu iktar marbutin ma' immediate gratification. Għandek raġun. Mela, femtilek ħażin, laqan li taħdem għalih importanti għalija jien, li inti qed tibni għal xi ħaġa li ħatasallek. Mhux dawk l-għanijiet dejli li qomt, mort l-qoddis ġejt lura, jien nitkellmu fuq xi ħadd kbir pereżempju. Għan li qed taħdem għalih, tista' tkun ġirja, tista' tkun qed tiġġemma ħassifer, tista' tkun biex tibdel il-kamra tal-banju. Dejjem irid ikollok naħseb il-bniedem parti mill-kuntentizza tiegħu fajnejja qed ngħid fl-opinjon tiegħi hija li jkollok target biex tagħmel eżami, biex titkellem bit-Taljan jew biċ-Ċiniż fin naf. Issa x'kont ħatajd li inti forsi forsi lim set ta' prinċipji tapplika kler biex tażel l-għanijiet tagħha x'għandhom ikunu.
x'ja minni kontenta, ġifieri, pereżempju jew xi. Li ħanamel dan l-anti għajjena. U hija hemm lan ovvja bħal kulħadd li nara tfal kuntenti u setillu hekk u hija ma dak normali. Jiena what makes me happy li nkun attiva u li nkun produttiva, li nkun kreattiva, li nivvinta xi ħaġa. Bdejt ngħidlek fuq diska pereżempju. Jiena nkun vera happy. Meta niskopri diska ġdida pereżempju, u mbagħad nerfaħħom fil-playlist tiegħi u mmur niġri. Dak il-ħin tal-ġirja meta nkun qed nisma' ġieli nisma' diska l-istess diska nisma'ha xi għaxar darbit wara xulxin nerġa' nagħmilha. U minna joħroġ programm, joħroġ post, joħroġ xi ħaġa li nikteb it-tfal, joħroġ imma taf kemm joħorġu affarijiet hemmhekk inkun vera happy. Fl-aħħar mill-aħħar dak huwa għan li jiena jkolli s-saħħa biżejjed jew l-motivazzjoni li nqum immur niġri u ngħix dal-mumenti. U aktar minn hekk ukoll beraħ ma titkellimna fuq li kull bniedem għandu għażla. L-tini ta' dik. Speċa marbuta ħafna mal-konċett tal-għana x'inti tażel l-għan u tażel. Mela. Eżatt, ħafna marbuta, snajlek għalfej. Ngħidlek għalfej pereżempju għax jiena ngħid immaġina inti meta jkollok it-tfal dejjem tibża x'se jiġrilhom pereżempju, inti tinkwita jien nibża u ngħid min jaf jiġrili xi ħaġa bħal meta kien ħajm f'Missirja kienu x'ħanqum minna. Issa jiena ngħid tajt jekk jiġrili xi ħaġa meta ħajġrili għax aħna jiġrina bħal kulħadd ħajkolli s-saħħa nieqpa' ikolli dawn l-għadnijiet tax-xogħol jkolli l-enerġija biex inqum. Hekk nixtieq. Għetlek il-bira intervistajt il-dik il-mara li qbajt imsaħra bija. Din kienet mara, jekk nista' ngħidlek, mara, dik kienet mara illi mitila raġel żgħir. U jiena kif għetlek jien nieħu pjaċir nintervista nies li ħadd ma jaf u ħadd ma jaf l-istejjer tagħhom u di ltqajt magħha insomma u bekk kidbit li biex nintervista. Mitila raġel żgħir u intefad depression fis-sodda. U bat insomma tabib għalla jew għandek two choices għalla ħoda l-pinnoli għax jagħmlu hekk tajjeb. Rajt li so min għandu bżonnom joħodhom il-pinnoli għalla jew hekk, għalla jew inkella tqum tagħmel xi ħaġa. U di skopriet li tmur taqbad il-qarnit. Illum il-ġurnata tagħmel 5 sigħat kull jum taf xettajt tilbes il-wetsuit waħedha ġieri raġel ovvjament tilbes il-wetsuit u toħroġ xemx u xita rieħ da. Tagħmel 5 sigħat taqbad il-qarnit, tajdli u jekk nieħu pjaċir qaltli, għax dik il-ħelwa, jekk ma niksaħx iż-żejjed qaltli, nagħmel sa oħra għandha 58 il-mara, jekk norilkom taf kemm sabiħa, żgħira hekk. U mbagħad wara li bdiet taqbad il-qarnit bdiet issib il-ferħ tagħha. U bdiet tagħmel il-jobs tmur tagħmel extras fil-films. Di, naħseb, jitiħu pjaċir tal-li għat nsemmi, mux ħat id-dejja, għax tanti passionate, u bdiet tagħmel il-films. Maret tagħmel il-films u qabdu tagħmel biċċa ekstra, timxi, tiġri, minn ħajt, u għaltilhom jien ma niflaħx niġri, għaltilhom m'għandix daqshekk stamina, u semaħħa coach, u għalla tibda tiġri, bdiet tmur tiġri, l-ewwel ta' programm u waħda ma rnexxilix, bdiet tmur tiġri, ġriet l-ewwel race, ġiet l-ewwel fil-kategori tagħha. U issa f'Marċ ħassifer u ħatamel l-ewwel half marathon. Ħassifer l-ewwel darba f'ħajjita għatawla t-ticket u ħatamel l-ewwel half marathon tagħha f'Madrid. U jiena daw in-nies ituni tama ferħ kbir u jtuni tama għax ovvja bħal kulħadd ninkwita xejn ngħid aħmank li meta niġi fiha jien inkun kapaċi nqum bħal dil-mara u nieqpa niġġieled fil-ħajja. Fimt, u niprofa niqpa nsib, issa tija ta' skem sabet annijiet zbieħ. U belħitni jien, kem ħad biex ħajjini ibelħuni għadaw l-istejjer.